Il-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF għadu kemm ippubblika tbassir tiegħu għall-andament tal-ekonomija globali, il-World Economic Outlook. F'din il-pubblikazzjoni l-esperti tal-IMF ibassru li din is-sena l-ekonomija Maltija se tikber bi 3.9%, dan meta fil-bqija taż-żona euro it-tkabbir ekonomiku se jkun biss ta' 0.8%. B'hekk minkejja l-qagħda ekonomika internazzjonali mwera, pajjiżna mistenni jkollu andament ekonomiku kważi 5 darbiet dik tal-bqija taż-żona euro. L-esperti tal-IMF qed ibassru li din is-sena Malta se terġa' tkun il-pajjiż Ewropew bl-aqwa tkabbir ekonomiku. Dan hekk kif ġganti ekonomiċi bħal Ġermanja mistennija jistaġnaw, mentri rata ta' tkabbir fi Franza u l-Italja se tonqos bin-nofs. Fil-fatt l-esperti internazzjonali rrevedew l-isfel tkabbir ekonomiku globali u sostnew li hemm riski serji li dan it-tbassir ikollu jerġa' jitnaqqas jekk jitwettqu pjani minn ċerti gvernijiet li jimponu ostakli għal kummerċ internazzjonali. Madankollu r-rapport tal-IMF jindika li anke s-sena d-dieħla l-ekonomija ta' pajjiżna se tibqa' l-aqwa waħda fl-Ewropa fir-rigward ta' tkabbir ekonomiku. Fil-fatt l-ekonomija Maltija mbassra li tikber għal darb'oħra bi 3.9%. Skont l-IMF ukoll kemm din is-sena kif ukoll is-sena d-dieħla pajjiżna se jkollu rata ta' inflazzjoni inqas mill-medja taż-żona euro. Dan kif se tonqos minn 2.4% għal 2.1% din is-sena u mbagħad tal 1.9% is-sena d-dieħla. Minn barra hekk l-esperti internazzjonali jsostnu li r-rata ta' qatt f'pajjiżna se tkun ta' 3.1% u bekk jibqa' bl-inqas qatt fiż-żona euro.